Ir-rappreżentanti tal-Gvern fuq il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, il-PAC, ma jridux li l-istess kumitat jingħata il-kopji kollha tal-kuntratti marbuta mal-proġett skandalus tal-Power Station tal-Eletrogas. Dan wara li d-Deputat Nazzjonalista Karel Aquilina talab vot biex dawn il-kuntratti jingħataw lill-PAC wara li l-Awditur Ġenerali fir-rapport li kien għamel dwar dan il-proġett kien ilmenta li l-Gvern stess ma kienx taħ id-dokumenti kollha li kien talab. Biex jiġġustifika l-vot kontra l-wib tal-Partit Laburista Glenn Bedingfield qal li l-membri tal-Gvern għandhom fiduċja fl-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali, jiġifieri l-istess awditur li baqa' ma natax dawn id-dokumenti meta talabhom lill-Gvern Laburista. Fir-risposta tiegħu għal dan id-Deputat Nazzjonalista Karel Aquilina qal il-vot kontra min-naħa tal-Gvern iservi biss biex jikkonferma kemm il-membri tal-Gvern m'għandhomx fiduċja fl-Awditur Ġenerali meta qed ikomplu jfixklu t-talba oriġinali li kien għamel l-istess awditur għal dawn id-dokumenti. Tul il-laqgħa tal-Kumitat immexxi mid-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami bħala chairperson, id-Deputat Nazzjonalista Rajin Kallus qajjem il-punt li l-mistoqsijiet dwar dan il-proġett ilhom għaddejjin sa mill-bidunet tal-proċess ta' due diligence fuq il-gażoil. Iżda minkejja dan xorta għaddew minn due diligence biex baqgħu involuti fil-proġett. Dan meta kellhom problemi finanzjarji enormi biex 3 xhur wara spiċċaw ħarġu mill-proġett. Dan il-proġett tal-Eletrogas kien il-proġett pilastru fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista fl-elezzjoni tal-2013, proġett li minnu l-ex Ministru Konrad Mizzi u l-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat, Keith Schembri, kellhom allegatament idaħlu l-miljuni tul is-snin. Proġett li kien intrebaħ minn konsorzju li minnu kien jagħmel parti wkoll l-imprenditur Jorgen Fenek.